Għaddew erba' tiegħi minn mindu erqet il-takba u hawnhekk fit il-barra mill-ponta tal-Exiles u da sabiex il-baħar jiċċara xi ftit ikolna viżibilità aħjar. Issa wasal iż-żmien li niżlu l-kamera sana fih il-baħar u da se nagħmlu flimkien ma' Simon. Simon! Awemi, kollha sew? Wasal dak il-mument sa fl-aħħar. Eja, għandna nistennew ma nafx kemm wali. Għaddu erba' tiegħi wkoll għandi nifhem li ċara xi naħra l-baħar u xi forsi niżluq xi kamera nieħdu xi żew shots. Issa vera qatt il-baħar, jiġifieri minnu fih anke dakinhar stess wara ftit sigħat kien ġa qatt. Indikazzjoni li anke rek kien nadif għax ovvjament jinżel jaqla dak il-sediment. Imma is-sediment li hemm hemmhekk huwa ramel tqil. Allura d-daħna ma tantx kienet kbira. U koll l-unika ftit affarijiet li speċi ħareġ mill-vapur hija dik in-naqra sadit. Li joħroġ dejjem dak sakemm. Leja normali. Ikollu dik il-lega. Dak il-lega grot. Isma' jien għandi 700 sena sakemm mundna la kif ġi, u nieħu xi ftit shots tiegħu. Kull ma għandi bżonn naħseb 12 liter biżejjed. 12 liter biżejjed, jien hemm minnhawk mill-aħħar nagħmlu hawn. U xierba min-nies biex ma naħx waħdu l-lega. Per qabkol. Għandna xierba min-nies. Simon ma setax jiġi aħjar mill-liġi. Nista' ngħidlek il-mira kienet tajba kien tikont involut hemmhekk, ngħidlek proset għaliex ftit il-barra mis-sikka, pożizzjoni hija upright kif kien dejjem pjanat. Fuq ir-ramel. Fuq ir-ramel importanti. Dawar bil-Posidonja. Posidonja fuq barra fejn ma jiġi Posidonja, eh? Fuq barra. U fuq ir-ramel, ma insomma, naf li hija ramel. Interessanti Simon din id-dive. Min dejjem emment fija din id-dive. Li dejjem emment li kienu bżonn xi ħaġa hawnhekk. Mela ħaġa għandek is-sikka. Naħseb li sikka hija parti mill-attrazzjoni. Direk mhux kollox imma sikka naħseb li wkoll qed toffri daqsxejn ta' attrazzjoni. X'taħseb? Hawnhekk hawn sikka tibqa' ħieġa, mbagħad it-tur u tmur lejn il-fortizza. Aj si. U ftit nies jozzu. Il-fontadin hemmhekk ukoll għandek tista' sikka drop-off ukoll għandek drop-off u mbagħad jaqta' jibda l-font. Jiġifieri ftit nies jagħmluha din is-sikka u forsi blajnuna ta' dan ir-rek, apparti li issa hemm rek dive, ħajġib lek dak in-nies. Li ħajibda juhu gost ukoll juhu pjaċir jagħmel is-sikka u s-sikka kaw li hawn fid-dawra. Għax ta' minn ngħidu li dan il-bastiment li għamel tajjeb jiet li żied ma' l-attrazzjoni. Ekk qabel kienet attrazzjoni ngħidu aħna minn 1 sa 10 kienet 3-4, issa ġiet 5-6 għall-argument. Ekk. Li għandu tajjeb ukoll ir-rek hemm ma ninsowx li jibda fa' xahar metri. U jinżel sa massimu ta' 20, ġifieri huwa tajjeb ukoll għall-beginners. U tajjeb għall-beginners. U huwa fond biżejjed li ma jkiddux naħseb ħafna il-maltemp. Nispera u ħanajdu. U ifimni bastiment ilu kollu għamilni ħanki ponta lejn il-Grigal. U jgħat taħt sikka, ġifiri l-iktar il-maltemp jek jirrid jiċċara ħaj sikka ma sikka li hija ogħla minn. U żgur u ħajinżel ġorra minn għandek il-merkanti faċċata li xi naqra ta' kurrenti li ġej minnaqa tal-majn. Jilqalek naħseb jilqalek ukoll. Jilqalek. Naħseb però li ma kienix għall-involviment tal-MTA, mhux ta' minn ngħidu daqsxejn għandu xejn kredit l-MTA. Din MTA nimmaġina simgħu mhux biss għejnitkom l-applikazzjoni u dana għax finanzjament jieku ma naħsibx li dal proġett kien isik u ma kienx hemm involviment tal-MTA u xejn. Ekku. Naħseb l-MTA nduna l-potenzjal ta' dawn il-Rex li qed niskatilgħu kemm il-prodott qed jitjiebgħu Malta fid-diving. Kemm in-numri ta' divers li tiġu Malta jitjieb. Jiġifieri di mhux sempliċement għax niżilt ir-rek, il-value added tiegħu nibdew nieħduh issa aktar ma jgħaddi żmien
Kun-sensa, sik simon, dan huwa l-axar wieħed essaċ li nizel, mux kolla ovvjament kienu applikazzjonijiet għad-divers, kien hemm il-rosi li ma kienx għad-diving per se, imma dan huwa l-axar bastiment li tniżel apposta biex iformat xi forma ta' attrazzjoni. Allura ngħidu kellna disa qabelu. Imma taħseb li dan din it-tugboat ħad tagħti kontribut lill-industrija jew kellha ngħidu hekk. Ċertament naħseb li din id-diving centers ta' dawn l-inħawi, ċertament se japprezzaw dawn. Id-dive centers ta' dawn l-inħawi qed jibgħatu naqra xi biex imorru fuq rek iridu jmorru jew lej ċirkowa jew lej żuri jew jinżlu mar sa skala għaliex għax fil-port il-reks li għandna ta' żmien il-gwerra qed jiddeterjeraw. Malajr. Kienu ġomar Samxlok, ġomar Samxet, sorry. Ġomar Samxet u ta' Manuel Island. Għadhom ta' attrazzjoni, ma kenna bżon xi ħaġa iktar safe ukoll. Anke għal beginners. Għajmenu dak id-darba żien qara minn hemmhekk biex jiċaru għal hawn. Huwa Malta taf kif inhi, daqs saħħar huwa żgħir, jiġifieri għal dive center minn nord biex jiġi hawn. Aħna naħdmu skont it-temp, minn fejn qed jgħum foħ imorru fejn. Fejnu kenni. Skur, u jekk għandek erba divers niżlu hawnhekk, tajthom naqsu miex imkien qed miex imkien oħra. Ekku, naqsu l-pis tad-dive centers li jmorru kollha fl-istess dive sites. Simon, għamen, bastiment li jitella apposta ma tantx ikollu xi storja kbira bħal bastimenti oħra li jgħu fi żmien l-gwerra, però x'nafu daqsxejn, x'nafu fuq dan fuq din it-tugboat. Dan tugboat huwa wieħed mill-ftit li nbena Malta, kien nbena fi żmien 70s. Infatti oħtu għadha taħdem għand benzina, kienet iservizz xogħla l-iktar għall-Kalaxlok. Ta' kienet jimbena. Kemm itwila, Simon? Ifija 30 metru. Daqs ir-rożi? Daqsxejn naħseb ikbar. Daqsxejn ikbar mir-rożi. Daqsxejn ikbar mir-rożi. Infatti anke jekk titħol fih għandha saff iżjed, għandha l-kabini taħti. Li m'għandix ir-rożi. Li m'għandix ir-rożi. U għandha ovvjament daqsxejn magna wkoll ir-rożi laqas għandha sejna. Ekku. Provajna nħallula kemm jista' jkun daqsxejn fih. Iż ovvjament kellna nagħmluha safe il-passaġġ għad-divers li m'hemm xi hazard li jista' jinqabad jew jiġi f'xi dead end, allura kemm niftħu daqsxejn iktar il-passaġġi, ecc. Ukoll ma' safety fl-application kellna nimmarkaw immedjatament. Ejjejta dik il-kadin il-boj is-safra. Għamilna special mark boj fuq li dik qed tfisser oħodu ċerta distanza il-bot minn dan il-point. Meta minn nagħmlu appell hawnhekk minn jara daw il-marki daw il-kadin il-boys seħilhom li tridi special boys sofar biex noqogħdu l barra minnhom mhux biex niġu ħdejhom u norbtu magħhom dam tista' bot magħhom. Simon, proġett li jmiss semmejna li għandkom ukoll issa l-applikazzjoni ta' dik il-petrol boat ukoll bħala PDSA għal-Għawdex. Għax inkella joqogħdu jinkwetaw l-Għawdex jista' minn sejnihom, però aħna qed nassigurawhom li ma nsejnihomx l-applikazzjoni qed hemmhekk. U jiena ukoll fuq dal-programm semgħu xi ħaġa li qatt matlek hija. Qegħdin inħajru wkoll in-nies pubbliku min qed jarana. Li jekk qed jibda d-diving. Biex tibda d-diving. Kull ma rid jagħmel hija jikbilna daqsxejn fuq il-Facebook page tagħna, jew kellna jibgħatilna email, jgħidilna li hemm ħajja jibda d-diving u aktar minn hekk mhux biss ikollu esperjenza fid-diving imma forsi wkoll jibda l-karriera tiegħu fuq il-television għaliex se nġibuh fuq il-programm, se niffilmjaw miegħ magħhom dawn in-nies mill-bidu daqsxejn fin-nofs u dik li hija l-Everest għalihom. Jista' jkun xi rek, jista' jkun jedna fallija forsi tkun waħda mat-ton, ma għadi hija l-Everest, hija l-daka, sa dak il-dana. U dive centers ukoll m'immaġina anke inti Simon. Lesti li jaħduhom, jarmuhom forsi. Naħseb idea tajba din hemm. Forsi ukoll nagħmel appell il-pubbliku li hawn Malta jekk ma ngawdux il-baħar għandna xejn. Aħna l-Maltin nisb tal-baħar. Simon, jena hawnhekk ovvjament ġara ngħidu l-appell min irid jibda diving issa ċans, ikbulna, jbatulna email u aħna nieħdu sibkom, aħna vuol diri bħala programm nieħdu sibkom u nlaqgħukom nies nistaqtes bħal Simon u oħrajn li
ma' u koll l-industria jitteċipa' u koll fotani il-program biex ma' kom u koll nkunu nistaw naqsmu dill-avventura ma' dawn in-nies il-għilom imħajrin imma li fossi għatma' għamlu dak il-pass għajru għamlu li għamlu dal-pass għamlu hissa, hissa fil-sajf Ningazjak? Thank you, Emi. All right. Nawguru għal-PDSA u l-MTA u koll biex komplu fuq dawn il-proġetti, forsi next biss, manko forsi xi ħadd jaġġorda. Biex ovvjament dejjem din in-niċċa ta' diving, il-prodott turistiku dejjem is-saħħa. Grazie, Emi.